Aħna bħala Kristjani nafu li hemm saltna ta' tlam u din hemm noqgħod mhux għax aħna l-opinjoni, għax il-fidi Kristjana jekk tgħallimna li hemm saltna ta' tlam u influenzi spiritwali qed jaffettwaw il-ħajja ta' kuljum ta' kull persuna. Ġikku kulħadd għandu marta mentali. Għax kulħadd qiegħed taħdin l-influenza u biex tinħeles minn l-influenza għalhekk issib il-Kristu. Ftitilu għadna kam rajna interview fuq xarabank ma Kevin li huwa qassis Kattoliku u l-affarijiet li bidejajt rajnihom ta' li kienu ta' skandlu u anka ta' konfużjoni kbira. Ħa niftħu ftit fuq dak li qal u anka mbagħad nitkellmu aktar fid-dettall fuq dawn l-affarijiet. Infatti semma li huwa pariklu jekk tkun gay u tipprova ssir straight hija xi ħaġa perikoluża li tagħmilha. Għalu koll li għalla ħalaq li l-kluħat kifinu, sowa bieġibtit tijaw jekkux tajbin uħzina għalla ħalqu kifinu. Għalu koll li jekk inti, per eżempju, persuna bħali li ħarġet minn lifestyle ta' omosessualità, jiena għandi xi forma ta' internalized homophobia, li by the way, dan huwa l-lingwaġġ li użaw il-psikologisti. Jiġifieri hawnhekk qed naraw qassis Kattoliku li qed jirraġuna bil-mod sekolari ta' kif il-psikologisti jirraġunaw. Ġifieri fuq tkellem x'tajt il-kelma tagħha dan qed jitkellem x'għidu psikologisti. U fost ħafna affarijiet oħrajn għallu koll li alla ħalaq il-gays. Sowa ejja naraw daqsxejn x'qal flimkien. U mbagħad ħan nitkellmu aktar dwar dan. Il-ġimgħa l-oħra aħna kellna magħna hawnhekk lil daw żewġ persuni minn River of Love illi tkellmu dwar ex-gay, eccetera, eccetera. U dar li nagħli l-ewwel parti tal-programm għal dan il-ftit minuti għandna nistiednu xi ħadd mill-Knisja, f'dar każ huwa Father Kevin, illi barra li huwa lecturer ta' teoloġija fl-Università ta' Malta, jaħdem ukoll fit-Tribunal tal-Knisja u jaħdem fil-qrib ħafna ma' persuni LGBTIQ+ u l-familja tagħhom. Għal naraw ftit, Father, l-għu għan itnilqak fil-program u n-ingrazzjak fil-għadin istedina. Grazzi li l-għu. Intervista interessanti ħafna li sejkolna unnek, sensaqsik il-mistoqsijiet. Pero qabel, għal naraw klib zaħira minn dak li għalu iż-żewġ personi li kennaw il-ġimgħa l-oħra, Matthew Kajni. L-għu għan Father, minn il-gejs, minn ħolqhom? Il-gejs minn ħolqhom, żgur ma waqgħux mis-sema, ġifieri, ħolqhom Alla. Għalmenu aħna k'nemnu xek li Alla ħalaq kollox. Ħolqhom gejs ġifieri. U ħalqhom gejs. Alla fil-ħolqien tiegħu xtaq jagħmel varjetà. Alla ħolqnux, Alla ħalaq il kulħadd u Alla ra li kollox kien tajjeb ħafna meta ħalaq. Eżatt, kont. Jekk jaraf li huwa persuna gej kif ħalqu Alla, m'għandux għalfejn jinbidel. Anzi, ħana żgħarda ngħid ikun qed jagħmel ħsara anke lilu nnifsu. Jekk jipprova u ma jaċċettax lilu n-nifsu. Jew lilha n-nifisha kifini bħala persuna gay. U ġieli hawnhekk, però ovvjament dina tirrikjedi ħafna iktar diskors, ġieli hawnhekk anke fejn tidħol dak li aħna ngħidu l-internalized homofobia. Għaliex inti tant kemm ma tkunx aċċettajtlek innifsek. Jew persuna ġew ġenituri, tant kemm ma jkunux jidu jaċċettaw din realtà pereżempju fuq liedhom. Illi tant kemm toħloq frustrazzjoni, għaliex mhix ċajta ma taċċettax dak li tassew inti jekk inti tassew hekk. Illi mbagħad anke tista' tagħmlek brabja lejn min inti tara li huwa hekk u qed jaċċetta l-ħaġa ġifieri. Tibiċċaw l-infern. Inti qed tgħid għall-sitta mill-ewwel ittra il-Korinti, kapitlu 6. Liqraw id-darba l-oħra fil-kont. Dika aħna għandna ħaġa importanti li tnejt hija li l-ġimgħa l-oħra, anke b'rispett billejhom ġifieri, però kien hawnhekk, kien hawn persuni li mhumiex ġejjin mit-tradizzjoni Kattolika. Jiġifieri, anke l-mod kif iħarsu ngħid il-Bibja ma nħarbmux il-mod kif inħarsu aħna lejn il-Knisja. Għaliex? Għaliex aħna fil-Knisja Kattolika nħarsu mhux biss il-Bibja x'hemm miktub biss, imma anke kif żviluppa t-tagħlim tal-Knisja anke mejjum man ħafna matul is-seklu għal kollox. Il-Bibja ma waqgħux mis-sema, il-Bibja li jużaw anke knejjes oħra jew bħal River of Love. Hija l-Bibja li ħarġet mit-tradizzjoni tal-Knisja. Ġifieri ġiet żviluppata. San Pawl ma kienx qed jikteb hemmhekk il-Korintin fuq il-gejs kif nifhmuhom aħna llum meta qed nitkellmu fuq persuni illi jarfu li għandhom orjentament differenti sesswali
Jew persuni li pereżempju qegħdin jgħixu esperjenza ta' mħabba li hija sinċira u li huma awtentiku minfushom. Hemmhekk San Pawl bħal f'diversi passaġġi oħra hemm oħrajn. Fejn taħsbu qed jgħid fuq il-persuni gejs kif nifhmuhom illum, kienet jitkellem iktar fuq persuni li kienu imdaħlin fil-promiskuità. Inti qed tgħid li jista' jkollhom reazzjoni ta' mħabba persuni gejs? Ekku. Iva. Jista' jkollhom reazzjoni ta' mħabba meta hija reazzjoni sinċira u ta' mħabba. Daqskemm tkun tajba meta hija ta' sinċira u ta' mħabba bejn koppja eterosessuali. L-istess. U ma tkunx tajba, daqskemm ma tkunx tajba meta tkun bejn koppja eterosessuali għaliex ma jkunx hemm imħabba u ma jkunx hemm rispett. Għax fejn hemm l-imħabba vera, fejn hemm is-sinċerità vera, mhix kelma ta' Father Kevin hija kelma tal-Bibja. Hemm jinsab min? Alla. Fejn hemm l-imħabba, hemm Alla. Mela jekk hemm is-sinċerità, jekk hemm l-awtentiċità, jekk hemm l-imħabba, jista' jkun hemm relazzjoni. Lill-maġġoranza assoluta tal-bnedmin huma koppji eterosessuali. Però Alla ħalaq ukoll dan il-varjant jinek juħob insejjaħolhom il-gejs, varjazzjoni fil-ħolqien tiegħu. Li Alla ħalaq raġel u mara mhijiex kontradittorja għal fatt li hawn numru perċentwali u ħafna iżgħar mill-istrejt li huma wkoll gej. Barra minn hekk ma ninsewx ħaġa oħra. Min hu gej u minn hu lesbjan? Huwa wkoll raġel u mara. Jiġifieri il-gej huwa raġel b'orjentazzjoni sesswali u l-mara hija il-lesbjan hija mara b'orjentazzjoni sesswali lesbjana. Jiġifieri Alla ħalqhom raġel u mara. Jiġifieri mhijiex kontradittorja. Il-Knisja hija poplu, poplu dejjem mixi, poplu dejjem jiżviluppa, dejjem jesplora affarijiet ġodda, poplu dejjem anke jadatta. Jiena università nagħlem il-liġi tal-Knisja. Nafdaq xejx inhejt, ħafna adattamenti matul is-snin. Għax il-Knisja hija poplu f'mixja. Mela dak li għandna kemm naraw li qed jitkellem parti minn dak li beda jgħid, jgħid li Alla ħalaq il-bniedem u fil-bidu Alla ħalaq kollox tajjeb. Din xi ħaġa li laqtetni mill-ewwel jiena meta qal Alla ħalaq kollox tajjeb. Veru Alla ħalaq kollox tajjeb, imma l-istorja tal-Bibja tkellimna wkoll fuq x'ġara wara li Alla ħalaq kollox tajjeb. Tista' tiftilna naqra fuq għadik. Naħseb nista' ngħidu fuq l-eżistenza ta' tajjeb u ħażin. Jeżisti tajjeb u ħażin jekk inħarsu xejn madwarna f'kull pajjiż. Kull pajjiż għandu liġijiet tiegħu li qegħdin hemmhekk biex jifqulu l-ħażin u jagħmlu mod ta' kif ikun hemm konsekwenza għal kull forma ta' ħażen li jsir fis-soċjetà. Eżatt, jiġri meta bniedem jagħmel ħażen, nista' naraw li hemm konsegwenzi, mhux bil-liġi biss, anke letteralment meta xi ħadd jagħmel xi ħaġa ħażina, iħossu ħażin hemm konsegwenzi. Eżatt, eżatt hekku. U wieħed forsi jistaqsi ma' min jiddeċiedi x'inhu tajjeb u l-ħażin. Edha mistoqsija valida. Il-ġenituri, jekk il-ġenituri min qalhom x'inhu tajjeb u ħażin? Il-kuxjenza? Kulħadd għandu kuxjenza differenti. Hawn min għandu kuxjenza informata, hawn min għandu bħal ma ngħidu bil-Malti bla kuxjenza. Imma dak kif ħanaqblu, mhux kulħadd għandu kuxjenza differenti, jew inkella l-politiċi, jew il-psikoloġisti, jew ix-xjenzati daw ħajdulna x'inhu tajjeb u ħażin. Jekk ħafna minnhom ma jaqblux ma' xulxin, kif nistgħu nkunu ċerti u x'qed jgħidu l-verità? U l-qasli sejn minn għandu teoloġija mod, minn għandu teoloġija mod ieħor, allura qed naraw li jekk inħalluha f'din il-bliedem dil-biċċa tax-xogħol ta' tajjeb u ħażin. Hemm kaos sieħ, konfużjoni sieħ. Mela bażikament nista' naraw kif il-bniedem ma jistax jiddetermina x'inhu tajjeb u ħażin għax jekk waħdu, għax inkella huwa qed jikkrea jemmen li jrid x'inhu tajjeb u ħażin, wieħed jista' jgħid jiena nemmen li tisraq huwa ħażin. U l-ieħor jgħid li le, li tisraq minn dawk li għandhom il-flus u għarrajt. Mela, minn fejn tiġibu din il-ħaġa, jaqbdu jikrew il-moralità kif iridu. Żgur, ekku. U jekk wieħed jirreġetta l-eżistenza tal-Alla, jew inkella jirreġetta l-idea li Alla huwa dak li għajdilna x'inhu tajjeb u ħażin, mela awtomatikament qed ħalliha f'idej il-bniedem. Issa xi tfisser din? Illi jekk ikun hemm bniedem illi jiġi jaqbad u jgħid isma' dan hu tajjeb u dan hu ħażin, da x'awtorità għandu biex jagħmilha din? Għax da allura qed jagħmel ilu nnifsu Alla. Għax dak id-dritt li tal-awtonomija li bniedem jara x'inhu tajjeb u ħażin u jiddettaħ, titta tieħlu kull individu. Alla huwa wieħed.
wieħed jista' jagħti moralità imma bnedmin huma ħafna. U daw mhux ħajqablu fuq x'inhu tajjeb u ħażin. Jiġifieri mingħajr Alla nibqgħu bi problema ta' nuqqas ta' paċi, ta' konfużjoni, eċetera, eċetera. Jiġifieri mingħajr moralità assoluta ħajkun hemm kaos għax in-nies ħaj jiddeterminaw x'inhu tajjeb u ħażin għalihom u kulħadd jimponi fuq kulħadd. Sowa. U żgur, hija ġlieda ta' min ħajjirbaħ x'inhu tajjeb jew ħażin. Eżatt, eżatt. U dak li qed naraw fis-soċjetà madwarna qed naraw in-nies qed iwarbu l-Alla min-nofs. U qed naraw ġlieda ta' x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Meta Alla ġa għalilna dan hu tajjeb u dan hu ħażin. U rina anke narawha li ma setax taħraba din il-moralità, ma setax taħrab minnha. Hija xi ħaġa li hija mekk irridu nirrispondu kull reliġjoni qed jitkellem fuq għax ma setax taħrab minnha. Ekku, ekku. Infatti jekk ħa nitkellmu fuq il-verità, il-verità waħda ma setax ikollok A u B u tnejn ikunu veru, pereżempju jekk ingħad nixrob dil tazza ilma. Sewwa. U tiġi inti. Ngħidlek eżempju dik hija tazza luminata. Eżatt. Ngħidlek din hija ilma, naf x'qed nixrob. Ngħidlek le, dik hija tazza luminata. Qed niġi ngħidlek inti żbaljat. Il-punt huwa ġifieri ma nistax qed ngħid li aħna ikollna raġun għax qed nitkellmu fuq l-istess tazza. Dak li hemm ġod tazza u inta tgħid li ilma jgħid ngħid li huwa illuminata. Issa hekk veru ilma jiena għandi żball. Eżatt. Ekku miex fatt. Ġifieri jekk inti tgħid li mod ieħor inti m'għandekx loġiku, inti biex tkun loġiku tkun fatwali dan huwa dak li qed ngħid li hu. Oġġettivament huwa ilma. U nista' naraw li huwa ilma. Issa għandna sitwazzjoni fid-dinja kollha fejn qed jgħidu hemm reliġjonijiet kollha tajbin, you know. Imma jiġifieri dawn jidru li huma l-istess fil-veru sens. Superficially. Superficialment. L-istess. Imma fundamentalment ir-reliġjonijiet huma differenti. Kompletament differenti. U qed jgħaddu realtajiet jew seħulhom veritajiet li huma differenti. U ma jistgħux ikunu kollha tajbin għax mhuwiex loġika l-ħaġa. Jekk hemm differenzi fundamentali bejniethom. Contradictions, jikontradixxu l-xulxin. Ekku, jikontradixxu l-xulxin. Mela, ma jistax ikunu kollha tajbin. Jiġri qed ngħidu, jekk wieħed jgħid eżempju din hija dan huwa abjad u li wieħed jgħid iswed, ma jistax tnejn wieħed u abjad u iswed għall-istess ħaġa. Jiġri qed ngħidu li verità hija assoluta waħda hemm. Eżempju, Alla jeżisti jew Alla ma jeżistix. Eżatt, ma jistax Alla jeżisti u ma jeżistix fl-istess ħin. Eżatt, eżatt, ekku, ekku. Issa forsi wieħed jgħid imma allura l-fidi nisranija Kristjaneżmu sewwa li inti temmen f'Ġesù li huwa l-Ibn Alla. Kif din hija differenti mill-oħrajn kollha? Biex inti l-perspettiva tiegħek u s-sistema ta' twemmin tiegħek tagħmel sens, trid tirrispondi almenu erba' domandi. Number one, minn fejn ġejt? Number two, x'inhi t-tifsira tal-ħajja? X'inhu l-iskop tal-ħajja tiegħek? Number three, x'inhi l-moralità tiegħek, x'inhu huma l-prinċipji, l-valuri tiegħek. Number four, fejn sejjer wara din il-ħajja? Issa, għajden la xej għall-ateist kif jirrispondihom dawn l-erba. Dawn net biex dawn l-erba jagħmlu biex worldview, perspettiva jew reliġjoni jagħmel sens bil-forsi irid jirrispondihom dawn l-erba domandi. Bil-forsi irid jgħidilna minn fejn ġejna l-iskop tal-ħajja, il-moralità kif tkellimna l-ewwel li qiegħda hemmhekk u rridu nifhmuha. U d-destin li fejn sejrin, issa kien ħarsu lejn l-ateiżmu. L-ateiżmu jemmen li aħna miljuni ta' snin ġejna we evolved minn ftit cells li xi darba ġi drained on the earth u qabel dak xi Big Bang li l-qasja fuq mifejġiet. Insomma ġejna dan l-complexity kollha tal-bniedem lid-dinja kollha u dan l-informazzjoni kollu ġi xi hekk kombinazzjoni. Time plus matter plus chance. Il-ħin, il-matter u just hekk. Probably tfisser il-ħajja l-ateist. L-ateist xejn inti tagħmel tiskrea l-iskop tiegħek stess, jiġri jekk inti għalik huwa sewwa li tgħix ħajtek hekk. Ekku. M'hemmx xi ħaġa li pereżempju bħalma nemm. Ġermet ma tkunx taf l-iskop tiegħek tal-ħajja tiegħek bħal-ateist, ma tkunx taf konfuż. Eżatt. U fiex jemmen l-ateist. X'ta m'għandu jekk jinaf jekk għandu marda pereżempju. M'għandux ta' marda. Mhux hekk biss, imma anke ħlef fil-mediċina ovvjament, imma jekk il-mediċina ma tbassalx dan ma jemmen f'xejn jiġifieri dan jibqa' limitat ħafna. U d-destin m'hemmx destin għax inti wara li tmun daqshekk. Tebqa'
Eżatt, għandek il-biża tal-mewt ma jafux sejrin wara li dak li investejt fih huwa jgħixu għal dak li hemm quddiem għajnejhom biss ma jarawx li hemm jista' jkun hemm ħajja oħra wara l-mewt, eċetera. Għalija l-ateiżmu eżempju ta' xi ħaġa li mhix koherenti, coherent, xi ħaġa li ma tagħmilx sens. Għalhekk meta nħarsu lejn dawk l-erba' li semejt inti u nħarsu lejn il-Kristjaneżmu, naraw kif l-evidenza storika u anke l-evidenza spiritwali u kif nifhmuha, kif naraw kif jaqblu flimkien, m'hemmx worldview, memx perspective, li tamel sens daqs il-Kristjaneżmu. So, mela Kristjan jaf minn fejn u ġej, jaf li Alla ħalqu. Mela dan mhux ġast prodott ta' xi kombinazzjoni, dan ġie ddiżenjat. Ġifieri Kristjan jifhem li għandu valur. Mhux bħala teis li ma qedix valur il-bniedem u qed naraw issa ġrida biex indaħlu l-abort, sewwa li ġejja minn perspettiva teista, pereżempju. L-iskop tal-ħajja, pereżempju, Kristjan. Għalija, kif ħares liha? Eżatt, hawnhekk naraw kif il-Kristjan jisib il-valur tiegħu mill-fatt li huwa meta sab lill-Alla f'ħajtu induna li hu mhux ġast kombinazzjoni u accident fuq din il-pjaneta, li Alla vera kellu pjan għalih, li Alla kien jaf minnu dan il-persuna minn jista' jkollu relazzjoni, se jkollu relazzjoni ħajja u xi u jisma' l-vuċi tal-Alla. U għal dejjem it-tama Kristjana hija li għal ħajja ta' dan huwa ħejqba jgħix għal dejjem. Ġri hawnhekk qed nara. Ma jibżax il-mewt mela Kristjan, ma jibżax bil-mewt. Hemm differenza kbira bejn l-inti tgħix għal dejjem u inti temmen li daqshekk ħajtaqha tieqaf meta tmut. Imma aħna qed naraw dawn kif dejjem nitkellmu l-ewwel moralità. Ħafna minn dawn il-perspectives, il-perspettivi li naraw, ġejjin minn dik il-mentalità naturali li ma jeżisti xejn spiritwali, li d-dinja spiritwali tista' tinsieħ. Li hemmx kif naraw aħna saltna tad-dlam u saltna tad-dawl, dawn ma jeżistux dawn il-prinċipju. Ġifieri aħna qed ngħidu li wara kollox għall-Kristjan Ġesu qal li hu t-triq il-verità u l-ħajja. U naturalment din hija claim qawwija li l-verità mhijiex xi reliġjon jew xi sistema ta' twemmin imma huwa persuna. U Ġesu qal li hu bħala li ben Alla hu l-verità. Eżatt. U peress li huwa persuna allura tista' ssir tafu, il-verità nnifsu tista' ssir tafu. Eżatt. Li hija claim ta' barra minnha u sajdna forsi fuq l-istorja, l-istorja. Storina fuq forsi għaw minn mil-mewt ta' Ġesu Kristu. Għax naf l-intiġi li semmejtle, historically, kemm jagħmel sens il-Kristjaneżm. Eżatt, inti tista' tiltrament tiffollowja l-istorja ta' documents li hemm fuq Ġesu huwa l-iktar isem li baqa' jirripilja matul iż-żmien. Ġri aħna għandna hemm ħafna evidenza, ħafna nies jgħidu li il-Bibbja miktuba mill-bniedem u għax m'hemmx evidenza dal-affarijiet. Hemm ħafna evidenza fuq Ġesu. U anke l-ħajja spiritwali għal min jrid ifittex aktar mill-ateiżmu. Jekk vera xi ħadd trid jagħmel ir-riċerka tiegħu u jara l-Kristjaneżmu veru, mhux il-Kristjaneżmu at face value kif qed naraw kif qal eżempju Kevin fuq Xarabank, qed ngħidu mhux Kristjaneżmu kif qed jippreżentaw dawn in-nies, ma Kristjaneżmu kif hemm miktub fil-Bibbja u kif vera nista' naraw dawn l-affarijiet anke historically ġara. Hemm differenza kbira. Ekku, jiġifieri kważi kważi li inti ma temminx pereżempju forsi fuq l-eżistenza ta' Ġesu terġa' laqqas biss inti storikament korrett taħseb wara. Imma forsi persuni bħali u bħalek mhux biss qed naffermaw dawk li historians jgħidu u rajna kif anke l-Kristjaneżmu moralment jagħmel sens għax jirrispondi dawk l-erba domandi perfetti, imma anke għandna evidenza spiritwali fejn rajna li fis-sem ta' Ġesu nies qed jinħelsu mill-spirti għażiena. Rajna nies qed ifiqu, jiġifieri hemm ukoll dik l-evidenza xhieda spiritwali li anke ġewwa Malta qed narawha. Allura biex nirrispondi forsu għal dak li għal Kevin. Mela Alla krea il-gejs. Issa biex nkunu nistgħu nitlu fiha din. Jekk aħna qed ngħidu li kull persuna li għax tesperjenza ċerti ġibdiet sesswali mela ġiet maħluqa hekk, mela dak għandna bil-forsa allura titsal biex tgħidha għal pedofilu. So għamel ġifieri jekk il-pedofilu iħossu miġbut li tfal, allura x'ħa ngħidu li dak Alla ħalqu hekk? Issa jiena mhux qed nikkumpara l-omosessualità mar-rabja, pereżempju, għaliex għax huma ġiex affarijiet differenti, r-rabja mhix sesswali, imma l-pedofilija hija ġibda sesswali. Allura għal xi ħadd li huwa miġbut lej, pereżempju siġra li dawn l-affarijiet jiġru, mela x'ħa ngħidu li Alla ħalqek hekk ukoll, issa aħna bl-ebda mod nissenwaw li dawn huwa xi mard mentali, imma li persuna jkollu bżonn għajnuna għaliex għax hawn ħafna tipi ta' influwenzi u mhux kull influwenza
mhux kull ideoloġija hija neċessarjament tajba. U l-bniedem iva jasal f'punt fejn ikollu bżonn jagħruna fil-ħajja. Eżatt, għandna nafu li hemm ideoloġiji li mhomx normali. Jien ma nistax naqbad niġi. Ngħid li ħafna jemlu għadi, ma nistax naqbad niġi nivvinta reliġjon. So wa ngħid jiena ġejt mill-aljeni u ġejt mill-pjanatek, jekk mhijiex koerenti di ma tagħmilx sens. M'għandix bażi u hemm ħafna influwenzi hekk llum il-ġurnata anke mat-television mill-internet. Minn kull imkien hemm influwenzi li aħna bħala Kristjani nafu li hemm saltna ta' dlam. U din hemm mhux għax aħna l-opinjoni, għax il-fidi Kristjana jekk tgħallimna. Li hemm saltna ta' dlam u influwenzi spiritwali qed jaffettwaw il-ħajja ta' kuljum ta' kull persuna. Ġi kieku kulħadd għandu marda mentali. Għax kulħadd hija taħdin l-influwenza u biex tinħeles minn l-influwenza. Għalhekk issib il-Kristu, għax jeħilsek minn l-influwenza. Hi mhijiex gay to straight. Hija kwestjoni ta' aħna niġu renewed f'moħħna. Mġedda. Mġedda, eżatt. Ekku, ekku. Ekku. Ġifieri aħna qed ngħidu u naqblu li aħna bħala bedmin għandna forsi il-word tal-ġenituri so fis-sens li aħna kull il-ġisem tagħna jmut xi darba, ġifieri dan ma kienx fil-pjan oriġinali tagħha, ġifieri għandna ġisem li huwa anke ixeqleb lejl ħażen fin-natural. Għandna ġibdiet li huma ħżiena f'dan il-ġisem u Ġesu ġib biex jeħlisna minn daw il-ġibdiet kollha billi tina n-natura tal-Alla l-Ispirtu tiegħu. Jiġifieri Alla ma Alla ħalaqna bħala bnedmin sewwa imma ma jfissirx li kull ġibda ħanaffermawha u hija tajba għax dik mhijiex kongruenti ma' dak li tajt ikemma tal-Alla. Jiġifieri bħalma qed ngħidu mhux kull persuna, mhux kull bniedem huwa wil tal-Alla neċessarjament. Għax x'tajt ikemma tal-Alla fuq din li il-bniedem jew salvat jew mitluf. Ma jistax ikun it-tnejn f'daqqa, ġifieri mhux kulħadd huwa f'istess kappa. Eżatt. Eżatt, aħna bħala fil-Bibja kif hemm miktub jgħidu li ibn Alla mhux għax Alla kreaħ, imma għax inti ssir ibn Alla għax tirċevih. So huwa dik hija xi ħaġa li nies huma konfużi fuqha. Eżatt, għax mbilli aħna kreati minn Alla kollek hemm aħna ma jfissirx illi aħna l-ulied spiritwali tiegħu għax biblikament biex tkun wilt tal-Alla titilqa l-liben tal-Alla l-ħaj u taċċettaħ bħala sidek u s-salvatur tiegħek. Jekk tagħmel dik id-deċiżjoni tgħaddi mid-dlama d-dawl, tgħaddi filli kont kważi wilt il-ħażen. U issa ħsir it-tifel tal-Alla l-ħaj li jaħdi ħalqek. Jiġifieri dik importanti li ngħiduha għax mhux kulħadd qed fis-sis kappa fil-ħajja. U hemm din l-idea wkoll li jisu bħal donnu kienet jinsinwa Kevin li tkun gejja xi ħaġa li hija fissa, li hija parti mill-identità tiegħek, li ma tistax tinbidel. Imma din mhux kulħadd jaqbel magħha. Sewwa għandu ma jistax ikun hemm persuna jkollu dritt li jemmen mod ieħor li hija xi ħaġa li hija fluida. U by the way, ħafna nies homosexuali ma jemmnux li hija xi ħaġa fissa lanqas ta'. Ġieli mhux kull bniedem li huwa gej jemmen li hija xi ħaġa fissa, infatti hemm ħafna nies li qed jesperjenzaw ammont ta' bidla, hemm uħud minnhom anke wieħed ħabib tiegħi wkoll illi miżżewweġ u għandu tfal li xi darba kellu esperjenzi u ġibdiet sesswali li persuni tal-istess sess. Jiġifieri dawn huma esperjenzi ħajja tan-nies. Wkoll jiġifieri għaliex għandha tkun xarti ta' periklu li persuna jesplora l-fluidità ta' sesswalità tiegħu u forsi minn gej jesplora tama li xi darba jista' jkun miġbut li jistess loppa x'hemm ħażin b'dejja din. Għaliex qed nippruvaw nwaffquha? Għaliex qed ngħidu li hija xi ħaġa ta' periklu? Jiena personalment aktar kuntent milli qatt kont f'ħajti għax għamilt din id-deċiżjoni. Mhijiex ta' periklu, mela jiena kwalifikat biex ngħid li mhux vera. Kevin, mhijiex ta' periklu. Għax illum jien aktar kuntent minn qatt qabel. Kajli qalet l-istess. Ħafna oħrajn qed jgħidu l-istess. Ħarsu daqsxejn lejn l-ex-gejs mad-dinja kollha, l-Amerika, l-Ingilterra, kullin kien. U jgħidu jixtu li bil-preżenza tal-Alla daħlet f'ħajjithom qed iħossuhom aktar kuntenti. Mela allura hija gidba. Jiddispjaċini ngħid, ma tantx jiddispjaċini ngħidha, hija gidba li intom qed tgħidu li hija xi ħaġa perikoluża. Sowa?
hija perikoluża biss meta inti tisforza lil xi ħadd biex inbidel, imma jiena ma tinsforza lil ħadd. Sewwa, jiġifieri tajjeb li nagħmlu ċara. Allura jiena m'iniex omofobiku, aħna x'iġralna meta morna l-Irlanda. Ridna nuru li m'aħniex omofobiċi meta r-reliżjana l-film Once Gay. Litteralment, għadna x'ħa nagħmlu biex nurruhom in-nies li m'aħniex omofobiċi li Alla jħobbu lil kulħadd. Ma jfissirx li jaċċetta kollox imma tistieden lil kulħadd għas-salvazzjoni. Mela għamilna ġest sabiħ, xrajna l-fjuri, xrajna ċ-ċukulajiet, konna excited, għandna ħanuruhom li nħobbuhom. U miflok tagħna darhom waqt li qed inkellmuhom bdew jgħidu u jipprotestaw. Because we have seen a lot of people we are just as good as you. You cannot have it all. LGBTQ, we are just as good. You are just as good as us. We are just as good as you. LGBTQ, we are just as good as you. LGBTQ, you obviously don't want to be here. We are just as good as you. LGBTQ, we are just as good as you. Wahna. Xtaqna n-dialogaw maħħom, xtaqna n-kommunikaw maħħom, u umma, ma taw nixtan spazju, mela skużi, ma min qed jibda minn min? Sawa, aħna ma qed nibda minn ħadd. Sawa, imma min qed jgħalaq bib min? Għax aħna qed niftħu l-bib għad dialogu. Sawa. Issa wkoll, min kull ma tnajdu hekk li hemm realtà fejn dawn jemmnu li inti twilet gej. U inti temmen eżempju, le m'intix ma twilitx gej, miex fissa. Issa daw, ma tantx għandek fejn tmur, jew twilet gay, jew ma twilitx gay. U x'kultant narawha xokkanti għax persuna jemmen li ma twilitx gay. Issa għadhekk hemm ġejt kontra x-xjenza kollha tad-dinja, ma dawn in-nies dadli x-xjenza. Ħafna nies laqas biex jafu x'jgħid, jikkwataw bħal pappagalli ħafna minnhom. U jieħdu hawn fida għax ovvjament qed tirfisilhom fejn vera tweġġaħhom. Imma issa nistaqsi dawk in-nies, rajtu għax x'jenza vera xi tajt. Rajtu il-ħajja naturali kif taħdem, ma tarawx hemm xi ħaġa ħażina forsi, issa forsi ma taqblux imma imqajr tiftħu forsi tgħid jista' jkun li possibbli. Jista' jkun li dak li qed jgħidu vera possibbli li vera persuna ma twilitx gej u hemm influenzi li. U l-interess tiegħi mhux li nikkonvinċi lin-nies inti x'imwira tek as such, l-interess tiegħi hu bniedem ħallih fil-libertà, ħallih tipprovax timponi fuqu, għax li ġaraw Malta hija li daħħalna liġi. Sewwa li tisforzak dik il-liġi żgur timponilek kif għandek tħares li s-sesswalità, chapter 567. Tgħidlek li inti tipprova taqleb hija xi ta' ħsara, hija xi ħaġa malinna, marelli. Mela sewwa issa l-qassis qed jaqbel mal-liġi, qed jaqbel mal-politiċi u qed jaqbel mal-psikoloġisti. Sewwa blema mort, dik, meta inti tuża l-forza biex tgħaddi l-ħsibijiet tiegħek dik hija imponiment. Mela dak li ġara, mela hawnhekk għandna din liġi sewwa qed timponi fuq kif inti għandek tħares li s-sesswalità u tikkundannak jekk inti tħares liha bħal ma nħares liha jien li hija xi ħaġa unfair. Għax din allura li kiku jien m'għaddejx minn l-esperjenza, kiku ma stajtx noħroġ minn lifestyle li jiena vera ma ridtx, jiena kont imdejja, ma ridtx inkun gay, kont imdejja, ma ridtx. Imnalla kienet il-kelma tal-la lija, għax ħelsitni, u nħossni ħafna ħjar. Jiġifieri, rridu ngħidu kollox. Eżatt, u biex nagħmel spunt ieħor, dawn qed jarawhom il-world view tagħhom, qed jarawhom il-perspettiva tagħhom. Jiġifieri, freedom of speech, smajn anka nis tgħidu lhom inti m'intix qed tal freedom of speech għax inti qed tikkritika lilhom. Dak ma jfissirx li inti ma taqbilx mal freedom of speech. Freedom of speech li huma għandhom id-dritt jgħidu li għandhom jgħidu. Imma anke inti għandek id-dritt temmen li tajt li għandek tajt mingħajr ma tiġi persekwitat u anka threatened li. Għax freedom of speech imbagħad għandek id-dritt li inti tinfluwenza lil ħadd ieħor ukoll. Dik freedom of speech. Għax inti taw taħbiex. Eżatt, jiġifieri jiena għandi dritt ninfluwenza lil ħadd ieħor bi-ħsibijiet tiegħi huwa bħalma nies li jaħsbuha differenti minni. Jiena nħallihom anke jinfluwenzaw ħadd ieħor. Għax dak huwa dritt li għandhom huma mhux ħa nipprova. Sewwa nagħlqhom ħalqhom bi żgur ma jinfluwenzaw il-ħadd. Din hija l-battalja tal-verità, hekk il-verità titkellem għaliha nnifisha. Ma tax twaqqaf il xi ħadd milli jgħidilhom x'hemm minnu l-verità, x'huma jgħidu li le din hija l-verità.
Mela kinti veritament jak il-verità, ħalli l-ħadd ieħor jesprimi l-verità titkellem għalija nnifisha. Ekku. Mhux talaqlu ħanqul xi ħadd għax qed jesprimi l-verità li hija verità għalih. Ekku, ekku. Nixtieq naqra silta minn Rumani kapitlu wieħed. Dan huwa l-vers favorit tiegħi fuq għax nemmen li l-aktar li huwa ċar fit-Testament il-Ġdid fuq l-omosessualità. Mela, Rumani kapitlu wieħed vers 24. U għalhekk Alla rħihom għal ġibdiet ħżiena ta' qalbhom biex nitsu u waqgħu flajb lil ġisimhom stess bejniethom. Il-verità ta' Alla bidluha ma' gidba u taw il-ġieħ u l-qima tagħhom lil ħlejjaq flokma tagħhom lil ħalliq li jkun imbierek għal dejjem. Amen. Għalhekk Alla telaqhom għal ġibdiet bla ġieħ. In-nisa tagħhom bidlu l-użu naturali fl-użu kontra in-natura. Ekk ukoll l-irġiel ħallew l-użu naturali tal-mara u xelu bil-passjoni għal xulxin. Irġiel marġiel biex jagħmlu ħwejjeġ bla ġieħ. U bi-ħlas ta' dan jirċivu fihom infushom il-ħlas li ħaqhom ħtijiethom. Mela hawnhekk qed ngħidu li dawn il-kelma tal-la tal-limna Pawlu l-Apostlu li by the way, ħafna jagħmlu lu festa għaw Malta. Aw ħafna festi ta' San Pawl ukoll għal xi wħud u għall-patrijark, il-patrun mis-sena. Mela dan u l-istess wieħed titkellem hawnhekk bl-awtorità u bl-ispirazzjoni tal-Ispirtu Santu mhux bniedem biss, l-ispirazzjoni tal-Ispirtu tal-la qed tnebħu biex jikteb dan. Hawnhekk qed jgħid li l-ġibdiet lej persuni tal-istess sess huma ġibdiet bla ġieħ. Qed jgħid li u jekk taġixxi fuqhom hawnhekk qed jgħallimna u qed jgħidilna huwa użu li mhuwiex naturali. Sowa, din dan huwa kliem Pawlu l-Apostlu l-Ispirtu Santu qed inebħu hawnhekk. U qed jgħid li hawnhekk ukoll dawn irċivu ħlas fihom infushom talli jaġixxu b'dan il-mod. Dan il-kelma tal-li hija ċara ħafna fuq dan. Jiġifieri fejn huma l-qassisin li jikkwotaw dan il-vers? Fejn huma? Infatti rajna f'dak l-excerpt rajna li kwota minn kwarantina kontu għattu għandhom fuq xena bank u interpretaw b'mod kompletament differenti. Użgur, użgur. U din fil-veru sens ta' kelma torik li kif vera dik il-vers mhux hekk tfisser. Eżatt. Għax hawnhekk qed naraw kif Pawlu reġa' affirma u kien aktar speċifiku. Ekku. X'qed ifisser. Ekku. U by the way, meta raġel u raġel ikollhom relazzjoni flimkien romantika u sesswali, mhijiex imħabba. Sewwa, mhux imħabba kif anzi, x'irrid ngħid biha din. Imħabba hemm erba' tipi ta' mħabba, sewwa bil-Grik, aħna sfortunatament bil-lingwa Maltija waħda biss għandna. Allura ma nistgħux nispeċifikaw x'tip ta' mħabba hi. Imma bil-Grik hemm erba' kliem. L-ewwel waħda filio tirreferi għall-imħabba ta' bej il-ħbieb. Għandek storgi li tirreferi għall-imħabba pereżempju ta' missier lej ibnu jew hom lej bina jew binta, whatever. Għandek agape li hija mħabba ta' sagrifiċċju li Alla urina dil-imħabba permezz ta' Kristus sala għalina fuq is-salib sagrifiċċju. U mbagħad hemm imħabba eros li hija mħabba sesswali, sewwa romantika sesswali. Mela aħna qed ngħidu li raġel u raġel jistgħu jħobbu lil xulxin b'tliet tipi ta' mħabba. Sewwa għandek imħabba ta' bejn il-ħbieb, imħabba ta' sagrifiċċju nagħmel sagrifiċċju għall-ħabib tiegħi, sewwa jew ħabiba tiegħi. Għandek imħabba tal-familja, sewwa ġi saħwa jħobbu lil xulxin, jagħmlu xulxin, jħobbu xulxin. Imma l-imħabba eros. Jekk li l-imħabba sesswali u romantika jekk tapplikaha lej persuna tal-istess sess, hawnhekk il-Bibja turina ċar li ma tibqax imħabba, tiġi perverżjoni tad-disinn tal-ħu. Għax Alla ħalqhom raġel u mara. Mela aħna qed ngħidu ġiex persuni tal-istess sess jistgħu ħobbu lil xulxin, żgur, imma skont x'tip ta' mħabba. Sewwa, għax imbagħad jekk jużaw jesprimu sesswalità u romantiċiżmu bejniethom,
dik ma tibqax imħabba bej persuni ta' s-istess, dik diġi perverżjoni. U meta ngħidu għalla ħalla hom raġel u mara. Tista' tilabra fuqha biex anke minn ma jifhmiex dik xi tajbija, jifhmuk anke aħjar. U żgur, efhem, hija ċara li żwieġ Alla ħareġ bih, ma kienx l-idea tal-bniedem. Anzi, fil-veru sens, f'soċjetà fejn tirreġetta l-Alla nibdew naraw li n-nies inqas u inqas qed jiżżewġu. Li turi li żwieġ mingħajr Alla forsi ma jagħmel sens u diffiċli żommu pur. Sewwa. Imma għalħar hom raġel u mara għax dak kien id-disinn li ħala Alla huma biss jagħmlu frott flimkien. Sewwa, biex inti tara prokreazzjoni dejjem irid ikun hemm raġel u mara involuta sperma u bajda. Dan huwa argument b'saħħtu ħafna l-prokreazzjoni, jiġifieri għalfejn m'hemmx. Għalfej Alla ddeċida li bejn mara u raġel kun hemm il-frott tal-prokreazzjoni kun hemm baby u bejn raġel u raġel le. Ġri Alla krihom waħda aħjar mill-oħra, din l-espressjoni aħjar minn din l-espressjoni, u għalfej allura persekuzzjoni tant kbira fuq raġel u raġel. Għax hija xi ħaġa sagra, xi ħaġa speċjali u mara u raġel le. Ma qed naraw din il-ħaġa li waħda tara aktar naturali, u l-oħra mhix hemm xi ħaġa mhix f'posta. Eżatt. U naraw ukoll aħna meta nħarsu lej il-kulur ta' bniedem xi ħadd mill-Afrika Eswed jew mill-Asia jew Malti, naraw xi ħaġa sagra, ma ninsultawx niġu rassisti. Issa aħna l-żwieġ naraw bl-istess mod hija żwieġ huwa xi ħaġa sagra. Ekku. Jiġri aħna l-mument li aħna ngħidu raġel u raġel jista' jew mara u mara jista' jiżżewġu. We are desacralizing marriage. Ekku. Iġri għalhekk aħna narawha bħala ħaġa sagra, aw għalhekk ma nagħmlux dak. Ekku. Għax għal Alla hija xi ħaġa sagra. U mhux hekk biss, imma m'hemmx limitu ta' fejn sejrin bil-familja. Għax issa xi jżommna allura milli għadha bidada ngħidu rrid minha tliet irġiel jistgħu jżewġu flimkien jew ġiex tirġiel u mara waħda u tliet nisa fejn. Fejn hu l-limitu? U għaliex ma ddaħħalx kelb ukoll, jiġri ġiex tirġiel kelb ukoll. Erġajna ġejna. Erġajna ġejna kif taħna dan id-diskussjoni. Min jiddetermina x'inhu tajjeb ħażin. Issa hekk il-gvern ħames snin oħra jgħid taf xiex. Issa jista' jiżżewġu żewġ irġiel u anke mara fin-nofs. Nara bħala żwieġ. U Knisja Kattolika qed tkun kulturali, tajtiba taħa marru ma' din il-wave għax ftit ftit jien taf inti jinbidlu żminijiet u issa huwa żmien fejn in-nies qed ikunu aktar flimkien, fimta? Iż-żwieġ xejn nagħmlu hekk. Aħna li qed jiġri li qed jaċċettaw taħt il-kappa tal-imħabba qed jaċċettaw dak li Alla jseħlu perverżjoni. Dak il-verità. Dak il-verità. Qed naċċettaw u nsejħu l-imħabba tagħdi u hija inti tobodhom dawk in-nies għax kieku ma tobodhom x'kieku taċċettom. U dik il-povra mara ma tħallix ma dawk iż-żewġ irġiel hekk tħobbhom. Żgur. Għalfejn m'għandix dritt tkun ma' dawk iż-żewġ irġiel. Hekk dawn familja ta' tlieta jridu jkunu flimkien. Enti għalfejn għandek dritt tgħidilhom le. Eżatt. U dak irid tmur ma' dik it-tifla ħelwa żgħira raħ kemm iħobba li jista' anke jxilha palazz. Il-ġenituri tagħha jħalluha ta'. Xieħlew. Mela. Mela mħabba sabiħa, l-mħabba, l-mħabba Alla. Tinstema. Alla mħabba. Tinstema ridikola, u forsi. Imma, ek qed nagħmlu. Ekku. Qed niddeterminaw x'inhu tajjeb u ħażin ftit-ftit skont il-moħħ tal-bniedem. Skont l-influenzi kulturali minn flok skont dak li hemm miktub fil-kelma tagħna. Ekku. Għad-detriment tas-soċjetà kollha. Jiġifieri jibqa' l-fatt li jekk ħanibqgħu warbu l-Alla ħanafġu waħda sew nġibu pudina imma qatmu tar-twiss. Aħna naħseb il-messaġġ tagħna jiena nemmen fil-Maltin, jiena nemmen fl-Awċin. Nemmen li aħna poplu li għandna identità nisranija, aħna għandna l-privileġġ li Pawlu l-Apostlu anke ġie fuq din il-gżira. U l-Bibja tgħidilna li fejja lil kull min kien marit. Li saħan sitra anka l-ogħla awtorità fil-pajjiż Publiu resaq lej Ġesu. Jiġifieri jien naħseb li wasal iż-żmien li narfu li l-privileġġ li aħna għandna bħala pajjiż u nerġgħu inqumu fuq tagħna u ngħidu aħna Maltin, aħna Kristjani, aħna nsara u aħna ħaniddefendu dak li lilna għamilna Maltin wara kollox. Eżatt. Dak kollu u forse nerġa' narawkom għal xi episodju ieħor. Grazie.